Kull jum mit-2 sal-Ħadd inaqdu magħna ċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa fid-9:30 ta' filgħodu fuq TVM. Post il-ġimgħa it-talba tar-Rużarju tkompli online fuq knisja.mt. L-għodwa tajba, nilqakom għal-Quddiesa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-Quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Inti jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti ritmu tanina fuq is-salib, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti rġajt ftaħtilna triq tas-sema mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, għamel li norbtu dejjem ir-rida tagħna ma' tiegħek u naqdu s-seta tiegħek b'qalb safja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li għallam jek jiexu jisaltan fl-imkien ma l-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostolu l-Efesin. Ħuti, inħeġġitkom jien, il-priġunier tal-mulej, biex timxu sewwa skont is-sejħa li biha kontum sejħin, billi bl-umiltà kollha, bil-ħlewwa u bis-sabar, taħmlu u tħobbu l-xulxin. Ħabirku biex iżommu spirtu wieħed bir-rabta tas-slim, ġisem wieħed u ruħ waħda, l-istess kif kontum sejħa għal tama waħda, mulej wieħed, fidi waħda, mamudija waħda, Alla wieħed u missier ta' kulħadd, li hu fuq kulħadd, f'kulħadd u f'kulħadd. Il-kelma tal-mulej, roddu ħaj l-Alla. Ngħidu flimkien, aħna nfittxu l-wiċċek mulej. Aħna nfittxu l-wiċċek mulej. Tal-mulej il-artu kull ma fija, id-dinja u kull ma jgħix fija. Għaxu fuq il-pra waqqafa u fuq ixmajjar fis-sod qiegħda. Flimkien, aħna nfittxu l-wiċċek mulej. Min jista' jitla fuq l-għolja tal-mulej? Min joqgħod fil-post imqaddes tiegħu? Min għandu jdejh indaf fuq qalbu safja? Min ma jagħtix ruħu għal fruha? Flimkien, aħna nfittxu l-wiċċek mulej. Dan ikollu barka mingħand il-mulej u l-ħlas li ħaqqu minn Alla s-Salvatur tiegħu. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxu l-wiċċek Alla ta' Ġakob. Flimkien, aħna nfittxu l-wiċċek mulej. Infaħrek missier sit is-sema u l-art, għax inti dan ħwejx tas-saltna u rejthom l-ċkejknin.
Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Gloria lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lin-nies meta taraw sħabba tira mill-punent malar tgħidu li tkun ġejja x-xita. U hekk jiġri. U meta jonfoħ ir-riżfel tgħidu li sħana se tagħmel u tagħmel tassew u ġuħ b'oħra. Tafu taqraw wiċċ is-sema u wiċċ l-art ukoll mela iż-żmien ta' issa kif ma tafux tfissruh. U għandna ma tiġġudikawx intom stess x'inhu sewwa. Jekk xi ħadd ikun se jtellek il-qorti intu sejr miegħu quddiem il-maġistrat, ħabbrek biex tirranġa miegħu kif tkunu għadkom fit-triq. Imma jmur xi kaxkrek quddiem l-imħallef u l-imħallef jagħtik f'idej l-eżekutur tas-sentenza u dan imbagħad jitfek il-ħabs. Għax kif ngħidlek jien ma toħroġx minn hemm qabel ma tkun ħallast sal-inqas ħabba. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Għala ma tiġġudikawx intom stess x'inhu sewwa. Dan hu li Ġesu jgħid lin-nies illum fl-Evanġelju skont San Luqa kien għadu kif għamel kritika il għaliex jgħidilhom tafu taqraw is-sinjali tat-temp tgħidu ġejja x-xita jew ġejja sħana, imma ma tafux taqraw is-sinjali ta' żmien. Mbagħad jgħidilhom għala ma tiġġudikawx intom stess x'inhu s-sewwa. U din hija mistoqsija importanti. Tfakkarna li Ġesu dil-kelma uża darb'oħra, imma fl-Evanġelju stess skont San Luqa, Ġesu kien qal tiġġudikawx biex ma tkunux iġġudikati. U qed jgħid lin-nies li għandhom jiġġudikaw. Għala ma tiġġudikawx intom stess x'inhu sewwa. Allura x'qed jgħid Ġesu? Għandna niġġudikaw jew m'għandniex niġġudikaw? Nifhmu il-kliem ta' Ġesu jekk naqraw sewwa l-Evanġelju u hemmhekk mal-ewwel nifhmu li meta Ġesu jgħid tiġġudikawx qed jgħid biex ma niġġudikawx lin-nies speċjalment il-qalb tagħhom kif huma qegħdin quddiem Alla. Dik Ġesu ried li aħna ħalluha f'idejn Alla. Illa li xu biss jaf il-profondità tal-qalb u biss jaqra tassew il-moħħ u biss jaf iċ-ċirkostanzi kollha tal-ħajja u biss jista' jagħmel ġudizzju fuq il-persuna li jkun ġudizzju sewwa. Aħna kultant meta niġġudikaw in-nies kultant minn dak li jidher minn barra. L-impressjonijiet kultant li jkollna. U għalhekk Ġesu jgħidilna tiġġudikawx biex ma tkunux iġġudikati. Imma meta jgħid biex niġġudikaw aħna stess x'inhu sewwa, x'qed jgħid allura? Hawn mhux qed jitkellem fuq il-persuna u l-qalb tagħha. Hawn Ġesu qed jitkellem li aħna jkollna kriterju li narfu dak li hu sewwa u dak li mhux sewwa. U nifhmu Ġesu għaliex hu stess kien qal fuq innifsu li hu sewwa jiena t-triq il-verità u l-ħajja. U allura iridna
narfu fih is-sewwa kollu. In-nies setgħu jaraw dan meta rawh jagħmel il-mirakli jfejjaq u jagħmel tant ġid. Meta semgħuh jgħallem setgħu jifhmu x'inhu s-sewwa. Ma kien hemm min minkejja dan kollu, minkejja dak li raw sema, warrab is-sewwa. U kultant kien minħabba il-mexxejja reliġjużi ta' dak iż-żmien li influwenzaw lin-nies. U għalhekk Ġesu jgħid, għala ma tiġġudikawx intom stess x'inhu s-sewwa, flok tħallu l-ħadd ieħor jinfluwenzakom jew imexxikom minn imnieħerkom. Dan huwa messaġġ anki importanti għalina l-ħajja tagħna illa li Ġesu jħeġġeġna biex aħna jkollna kriterju ta' dak li hu sewwa u ta' dak li mhux sewwa. U fil-ħajja narfu dak li hu sewwa biex nistgħu nilqawh. U narfu dak li mhux sewwa biex nistgħu nwarbuh. Fil-ħajja tagħna jista' jiġri li aħna nagħlqu għajnejna kemm għal dak li hu sewwa kemm għal dak li mhux sewwa. U hemmhekk inkunu żbaljati. Speċjalment jekk aħna pereżempju ikollna responsabbiltà. Jekk jien għandi responsabbiltà ta' post ta' uffiċċju u naf li qed isiru prattiċi ħżiena. Hemm il-korruzzjoni pereżempju, hemm amministrazzjoni ħażina. Ma nistax jien nagħlaq għajnejja u ngħid ma niġġudikax. Nfarfar ir-responsabbiltà li għandi, irrid nerfaħħa r-responsabbiltà li għandi u fejn hu ħażin ngħid li hu ħażin biex ma jibqax inkella nkun kompliċi jiena ta' dak li hu ħażin. U għalhekk Ġesu qed jgħid irridu niġġudikaw aħna dak li hu sewwa biex nilqawh, dak li mhux sewwa biex ma nħalluhx, biex inwarbuh. Jew nitolbu l-Mulej din il-grazzja li jagħtina d-dawl tiegħu, l-għajnuna tiegħu u l-qawwa tiegħu. Biex aħna narfu dak li hu sewwa u nilqawh f'ħajjitna u narfu dak li mhux sewwa biex inwarbuh u ma nħalluhx imexxi l-ħajjitna. Issa innisqu it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fil-mħabba tiegħu għalina Mulej mal-Knisja tiegħek għina biex tkompli ix-xanda l-Evanġelu tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Smana nitolbuk Mulej. Għatina Mulej l-erf, id-dawl, l-għajnuna tiegħek biex narfu dejjem dak li hu sewwa u nilqawh u dak li mhux sewwa biex inwarbuh minn ħajjitna nitolbu. Smana nitolbuk Mulej. San Pawl illum fl-ewwel qari fl-ittra lill-Efesin iħeġġiġna biex naħblu l-xulxin bl-imħabba biex inżommu spiritu wieħed fir-rabta tas-sliem. Nitolbuk Mulej biex aħna dejjem inkunu dawk li nġibu l-għaqda u s-sliem u nislu anki l-imħabba kull fejn inkunu nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Tolbuk Mulej għal paċi fid-dinja. Għal dawk il-pajjiżi li huma vittmi tal-violenza, tal-mibeda, nitolbu għall-Ukrajina u postijiet oħra fejn għaddejjin minn dibatija u nitolbuk biex aħna nkunu strumenti tal-paċi tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Tolbuk Mulej għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm dawk li qegħdin Malta kif ukoll għall-kura barra minn Malta. Nitolbuk għal dawk li għaddejjin minn dbatija kbira fil-mart tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej.
Talbok mulej biex aħna dejjem inħarsu u nozzu il-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Isma'na nitolbok mulej. Talbok mulej għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem, speċjalment dawn l-aħħar jiem biex inti tilqahom fi ħdanek tagħti il-faraġġ il-familjari tagħhom nitolbu. Isma'na nitolbok mulej. Mulej Alla tagħna l-qattalb li qed tagħmulek illum żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Jitolbu ħuti biex il-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqalmu lej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina mulej li permess tad-doni qaddisa tiegħek naqduk bi spiritu ħieles u li bil-grazzja tiegħek nitnatfu nissaffew bis-saħħa ta' dawn il-misteri li bihom naqduk bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddisa Alla ta' dejjem tista' kollox. Tejjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien iroddu lek ħajr. Għad li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna nroddu lek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li natuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswinna s-salvazzjoni bi Kristu Sidna, għalhekk nissieħbu maqtejja tal-anġli u ferħ kbir nfaħruk u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għola tas-smawiet, imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għola tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk li tolbuda l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sijinata biex minn rajħebati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' li d-disċipli tiegħu qal ħudu u kullu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr ta' li d-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' tnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan hu l-misteru tal-fidi. Nħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxantru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax għoġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf li mħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton Mie għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqaddsa u Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għammeli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejju nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li jrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltatek, ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrilna tubietna bħalma naħfru minn ħati għalina, ma tdaħħalniex fi tiġrib, isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejna l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn tnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. ħaruf talla tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li neħħi d-nubiet tad-dinja ħin jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistolli xitħol taħt is-saf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun il-fejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik,
biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għamen mulej li bissem li nieħdu fis-sagramenti mqazza nimxu l-qudiem fi triq tajba. Hekk li niqdew sewwa bil-ġid tal-art u nikbru fil-erf bil-ġid tas-sema. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inqagħtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nitolbu f'dan ir-Rożarju għal dawk kollha li qegħdin isegwu dan ir-Rożarju bħalissa għalihom għall-familji tagħhom anki għal xi intenzjonijiet partikolari li għandhom. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Alla tagħna smat talb tagħna ejna waqaf magħna. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urinna li inti omna għalik jisma' talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern. U ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw flow il-misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-or tal-Ġetsemani u wereq l-araq tad-demm. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun it-tritint kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum għafrinna d-nubietna bħalma nafru minn ħati għalina la daħannix fit-tiġrib isteħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mitinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mitinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbi issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbi issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbi issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbi issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbi issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbi issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbi issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbi issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet tadina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrina d-dobietna ħarisna minna tal-infern. Hu ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħlina tiegħek. Jikkonsidraw fit-tieni misteru tal-tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Mis-sinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum għafrinna d-nubietna bħalma naffru l-minuħati għalina la taħannix fit-tiġrib isteħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbi issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbi issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbi issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbi issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbi issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbi issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbi issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbi issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbi issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbi issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet tadina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrina d-dobietna ħarisna minna tal-infern. Hu ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħlina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tat-tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk.
Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum għafrinna d-nubietna bħalma nafru minnu ħati għalina l-addaħadnix fit-tiġrib isteħlisna mid-deni ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u mallat la palina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u mallat la palina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u mallat la palina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u mallat la palina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u mallat la palina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u mallat la palina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u mallat la palina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u mallat la palina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u mallat la palina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u mallat la palina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kim il-bidu s-saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna tubit ħarissa minnar tal-infern. Hu ġenera kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru tat-tbatija meta sina Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missirna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum għafrinna d-dubietna bħalma nafru l-menu ħati għalina naddaħannix fit-tiġrib isteħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u mallat la palina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u mallat la palina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u mallat la palina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u mallat la palina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u mallat la palina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u mallat la palina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u mallat la palina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u mallat la palina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u mallat la palina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u mallat la palina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen.
Gloria lill-Missier u lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kemm il-bidu s-saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrina d-dobieta ħarissa minnar tal-infern. Hu ġenera kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta Sija Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missilna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ikta fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum għafrina d-dobietna bħalma nafru minnu ħati għalina daħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Ibn u lill-Ispirtu Kif Santu. kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrina dobietna ħarissa min-nar tal-infern. Hu ġenera bih kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibqu nolfqu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwa lina dak l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan at-truframent il-Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek u ħanina u pija ħelwa Verġni Marija. Skont il-ferma tal-Papa mis-sena li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum għafrina d-dobietna bħalma nafru minnu ħati għalina la taħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom ma' mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Daw ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu ma' fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattal btana. Kristu l-qattal btana. Missier eternalla. Henna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spiritu qaddis Alla. Henna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Henna lina.
imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Malla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, mill-Knisja, itlob għalina, tal-ħniena, itlob għalina, tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, xebba, itlob għalina, mit-tama, itlob għalina, l-iżjed safja, itlob għalina, l-iżjed nadifa, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull ima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħniena, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera ta' qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħtana, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka ta' rab tal-ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-midinbin, itlob għalina, farax tal-migranti, itlob għalina, farax tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minn l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rosario mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, għafrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina għaddisom Alla, biex ikun jissoqilna dak li wedna Kristu. għatililna għaddejja tiegħek mulejjanna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu tħollarina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju, irrażinu għalna li tolbuk bil-ħerqa, intlawa fost tajja tas-sema, itfa bil-qawwa fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp slim għalik ħarris tal-fiddej u arus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġusepp ikun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għaqlanna l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, Santo Rocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazio Falzoni, itlob għalina, Beata Diodata Pesani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sakrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-Saltan għal dejjem ta' dejjem.
ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Parakletu, imbirek l-kbiru Malla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluk glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Parus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.